Inkomplu bil-program tagħna Dinja Ewropa għandi issa fuq linja magħna lil Martin Polidano li huwa Chief Officer li huwa responsabbli mill-proġetti u l-kwalità fiħdan il-Water Services Corporation, il-korporazzjoni li tuħsib is-servizzi tal-ilma f'pajjiżna. Merħba magħna, Martin, grazzi tal-qiegħed magħna għal din l-intervista. Naf li inti bniedem impenjat ħafna anke biex sibna ħin għal din l-intervista kienet xi ftit diffiċli, però grazzi tal-li aċċettajt min-naħa tiegħek. Martin, illum qed nitkellmu dwar id-drenaġġ. Ja forsi tgħidli aħna għalina komuni li nitkellmu fuq hekk, però għalina ċ-ċittadini Maltin bħalma għedna wkoll fil-bidu ta' din ta' dan il-programm, nieħduh for granted wis id-drenaġġ, ġifri inti kemm mort, forsi użajt it-tojlit tad-dar tiegħek, iflexxjajt u barra bid-daqq, forsi rmejt xi ħaġa fis-sink tal-ċina u barra bid-daqq. Però dan id-drenaġġ minn fejn joriġina kompletament minn Malta, minn dar tiegħi biss, minn fejn jiġi? U fejn imur meta jien niflexxja t-tojlet fil-bathroom tiegħi? Mela, il-korporazzjoni, Water Service Corporation, tipproduċi l-ilma. Tajjeb, jiġifieri l-ilma jidħol għand il-konsumatur ġod-dar. Dak l-ilma kollu li ma jiġix evaporat li nagħmel hekk minnu, se jerġi jispiċċa lura għandna fid-drenaġġ. Jiġifieri, x'qegħdin ngħidu? Nifhem bħalma qed tgħid inti li wieħed jgħid is-sink tal-kċina u it-toilet. Però huma l-ilmijiet kollha bil-kontaminazzjonijiet kollha possibbli li ġejjin minn ġod-dar. Jiġifieri, l-ilma li ħsilt l-art bih, mela bid-detergents tal-art. L-ilma li inti ħsilt bih, mela dan neħħa minn fuqek ukoll kozmetiċi, affarijiet li inti tkun għamilt fuq ġismek. L-ilma tat-toilet. L-ilma tat-toilet mhuwiex biss l-ilma li nixorbu aħna, imma huwa il-mediċini, il-ħormoni, id-drogi kollha li wieħed drogi legali jiġu mediċini jekku. Dak kollu se jispiċċa għandna. U iva, anke meta inti pereżempju x'dawn forsi nismi ma jirrealizzawhomx, anke meta inti ġossink tal-kċina, inti qiegħda taħsel il-frott, taħsel il-ħaxix qabel ma ssajjer. Il-pestiċidi kollha li inti m'intix qed tara u qed jispiċċaw kollha fid-drenaġġ. Inti qiegħda taħsel il-ħwejjeġ. Tajjeb, il-detergent, il-fabric softeners, f'wejja ħaffarijiet kollha li kien fihom il-ħwejjeġ se jispiċċaw ukoll għandna fid-drenaġġ. Int meta taħsel il-utensils ta' platti u taġnijiet, jiġifieri anke pereżempju taġnijiet partikolari, taġen meta jkun non-stick għaliex għandu miegħu kimiċi għal tal apposta biex dan ma jwaħħalx. U aħna x'nafu ara spiċċa taġen wara sentej, wieħed qed jurik li bil-ħasil dawn il-kimiċi qegħdin jitilqu u qed jispiċċaw kollha ġo drenaġġ. Dan huwa biss meta din nitkellmu fuq id-drenaġġ urban. Ekk, id-drenaġġ tad-djar. Id-drenaġġ jew sewer, jiġifieri sewer jew l-infrastruttura, sewage huwa drenaġġ, jirreferi drenaġġ urban ukoll għal drenaġġ industrijali. Tajjeb, jiġifieri dak li ġej minn ħwienet, fabbriki, restaurants, hotels, restaurants, brava, ġifiri, da u hemmhekk fejn wieħed jerġa' jiftaħ spektrum ieħor ta' kimiċi u affarijiet kollha li jispiċċaw fid-drenaġġ. Dan apparti naħseb l-ilma li jinżel anke fit-toroq. L-ilma li jinżel fit-toroq le, dak ma jiġix. Ma jiġix fid-drenaġġ. Huwa importanti ġifieri hija anke l-liġi illi l-ilma tal-bjut ma jkun ippajpja ġo drenaġġ u lanqas l-ilma tat-toroq. Ġifieri normalment l-ilma tal-bjut, ġifieri dak li jaqa' fuq is-services, bjut u btieħi, dak jmur għal ġo triq u jimxi għal ġo dak li jgħidu storm water. Tajjeb, dak huwa konsidrat bħala storm water. Nittamaw l-sistemi ta' ħafna djar għadek. U xek, għax naħseb hawn min jitser il-liġi wkoll. Insiru nafu b'mod regolari b'nies li qegħdin jiksru l-liġi u ovvjament nieħdu l-azzjoni neċessarja biex nillimitaw daw l-affarijiet. Però ħeġ, ġifieri d-drenaġġ huwa
dak anke dak li huwa sewwa jew suppost jintrema fid-drenaġġ diġà huwa kumpless ħafna. Magħhom imbagħad tibda żżid affarijiet illi mhux suppost jintremew fid-drenaġġ, però jintremew b'mod regolari. Mhux kull toilet paper huwa tajjeb, mod speċjali qegħdin nitkellmu fuq wipes pereżempju, joħolqu problemi kbar. Ġo drenaġġ, xaħmijiet mhux suppost le li wara lejt iċċieb star miż-żejt ġo drenaġġ. U affarijiet oħrajn, ġifieri m'hemmx għalfejn nidħol f'dettalji, ma kulħadd jiddeċiedi li. U hemm l-informazzjoni wkoll tajjeb li ngħidu li fuq il-website tagħkom min jiġi f'dubju hemm l-informazzjoni tajba spjegata mens ġifieri bl-istampi biex wieħed jifhem. Issa, inti saqsejtni l-mistoqsija, okej, x'jiġri allura b'dan id-drenaġġ? Mela dan id-drenaġġ illi sa 20 sen ilu kien jintrema il-baħar kif inhu jew vera ftit trattament kan sejħlu hekk illum il-ġurnata huwa kollu ittrattat qabel jintrema jew jerġa' jintuża. Mela x'jiġri? Mela il-korporazzjoni għandha ġifieri s-sistema ta' drenaġġ network kbir kollu taħt it-toroq jagħti għal tliet ibnadi. Mela għandna impjant ta' drenaġġ kbir li huwa fis-South ta' Malta, ix-xajra, ngħidulu ta' Barkat, u li dak l-iktar li jieħu 80% ta' drenaġġ kollu ġenerat fil-pajjiż. Għandna impjant ta' drenaġġ ieħor fit-Tramuntana li huwa il-post ngħidulu ċ-ċumnija wara l-għadira, u għandna impjant ta' drenaġġ ieħor għawdex fajn sielem ras il-ħobs. Tajjeb, jiġifieri id-drenaġġ kollu tal-pajjiż se jmur ġo wieħed minn dawn it-tliet impjanti. Tajjeb. U tajjeb ngħidu Martin, ma rridx inwaqfek ta', però jiena kont immeravigljata x'in kont qed infittex l-informazzjoni u ġifieri aħna nipproduċu 67 miljun litru kuljum. 67 miljun litru għas ħadd ma jimmaġina din. Ġifieri dawn l-impjanti, tliet impjanti li għadek kemm semmejt, ara x'jgħaddi minnhom hu. Ara x'jgħaddi minnhom xi ħaġa li ma nkunx nistennija jien qabel bdejt nipprepara għal dal-programm. Iva u realistikament qed inħossu l-pressures ovvjament ta' economic growth ta' żieda fil-popolazzjoni u bdejna diġà il-pjanijiet tagħna biex inkabbru it-tliet impjanti li huma, ġifieri l-impjant tas-sawt bħalissa qiegħed jikber biex jitratta minn 60 ħajitla għal 77 elf metru kubu kuljum ta' drenaġġ ta' ċumnija ta' nord ħan irdu pjawħ minn 9 għal 20 u l-istess ħaġa ta' insir. Ġifieri il-pjan huwa li aħra jinkabru dawn l-impjanti id-drenaġġ. U kemm ilhom li twaqfu dawn l-impjanti, ġifieri jekk niftakar sew lura fl-2008 naħseb kien hemm l-ewwel wieħed. Id-differenza anke fl-ibħra tagħna daret. Ġifieri dan mhux biss qed nittrattaw dan id-drenaġġ li kienet jerġa' jispiċċa fl-ilma tagħna. Għax da jekk meta tipproduċu l-ilma intom inġol l-ilma baħar u x'hekk. Ekku, ġifieri drenaġġ finalment jiġri aħna dak li jasaġġu l-impjant aħna qegħdin nittrattawh. Tajjeb nittrattawh b'affarijiet li wieħed faċli jifhem jisak għandek passatur ħanagħmlu hekk. Spjegalna kif jaħdem impjant. Mela, ekku, jiġri l-ewwel livell huwa li aħna nneħħu affarijiet solidi minnu, jiġri li jiġu. Warajh inkunu qegħdin inżidu kimiċi biex nagħmlu coagulation, jiġri naqdu affarijiet li qegħdin in solution jien naqdu flimkien biex inkomplu nneħħu flimkien ukoll illi nneħħu xi żrar żgħir jiġri li jkun jista' jaqa' fil-qiegħ u xi xaħmijiet illi jitilgħu fil-wiċċ. U hemmhekk allura mbagħad inkunu spiċċajna f'taħlita likwida waħda illi mimlija b'affarijiet organiċi, mostly ġifieri affarijiet li ġejjin min-natura. Issa, hemmhekk aħna fejn għandna monta pets, ħansejħilhom hekk tajjeb huma l-bakterja differenti illi daw intuhom il-kondizzjonijiet
tajbin, jifri t-sa control decomposition, biex ikkissru l-affarijiet organiċi. Tajjeb, u għemmek fejn għansijaħlu għek il-trattament ikullest issa. Ovvjament, ma namlu biex blindly il-ħagġa jew isma' issa għandek riċetta għara t-fawar 40 minuta f'dik il-temperatura, le, imma guidance, ġveri ovvjament, trattament ta' drenaġġ illum il-ġurnata huwa regolat ħafna mill-Unjoni Ewropea, ġveri li fejn hemm l-Urban Wastewater Treatment Directive, li hija transposed ġo liġijiet nazzjonali, legal notices għaw Malta, u allura ħana nkunu guided b'dawn il-parametri. Dawk, ġveri dak huwa l-ilma li finalment huwa trattat. Issa, dak l-ilma aħna bħala korporazzjoni u hawnhekk fejn Malta għandha għal xi tħossha gburija għaliex aħna jiġifieri at the very forefront. Ikun sa saqsi kif inqablu ma' pajjiżi oħrajn Ewropej? Le, inqablu tajjeb ħafna għaliex id-drenax tagħna huwa kollu trattat, jiġifieri diġà hija tajba, hemm ħafna pajjiżi anke iktar avvanzati minna li mhuwiex kollu trattat u li qegħdin nagħmlu aħna wkoll hija li l-ilma trattat inkomplu nipproċessawh biex minnu noħolqu dak li ngħidulu in-new water, l-ilma tajjeb għat-tisqija. Ekko, kont sa ngħidlek, Martin, l-ilma kollu jiġi trattat jintafa kollu l-baħar jew qed jiġi rjużat f'setturi oħrajn? Parti mill-ilma it-trattat, ovvjament skont il-kapaċità li għandna, ġifieri, meta qed nitkellem fuq new water, qed nitkellem fuq teknoloġija illi bdejna biha 6 snin ilu. 6 years, so mhix xi ħaġa li għandha ħafna żmien, qed nużaw teknoloġiji li mhumiex fil-verità jiġri ma hemmx ħafna mingħand min nitgħallmu. Tajjeb, ġifieri nerġa' ngħid aħna qegħdin at the very forefront tagħha u ovvjament anke meta bdejna ninvestu fija lan kien ċar, ġifieri li minna ħanu ħorġu ilma għat-tisqija, ovvjament aħna pajjiż fejn l-ilma huwa batut, l-ilma ġifieri l-ammont ta' ilma huwa batut, rainfall. U jisna anke aħna kellna bdejna ngħidu masma ħajkun hemm reżistenza li da l-ilma li ġej mid-drenaġġ ħajjużawh il-bdiewa. Il-konsumatur se jaċċetta l-ikel tagħhom u ovvjament anke biex nikkawnteraktjaw din ir-reżistenza morna għall-ogħla grad possibbli. Jiġifieri aħna meta konna qed niddiżinjaw dak li ngħidulhom il-polishing plants aħna imxejna mal-Water Reuse Regulations li ħerġin mill-Unjoni Ewropea illi daw jikklassifikaw il-gradi tal-ilma. Tajjeb. Il-grad ta' New Water ta' Malta huwa Class A. Xi tfisser Class A? Illi da jista' jintuża biex bih issaqi leafy greens. Leafy greens jifieri pereżempju ħassa. Int se saqi pjanta li ħad jiekol il-werqa tagħha. Tajjeb, jifieri l-New Water ta' Malta huwa l-ogħla grad. Mhux talli ma kienx hemm reżistenza, jifieri llum 6 snin wara id-domanda hija ħafna ikbar mill-produzzjoni minkemm aħna qegħdin nipproduċu, tant ukoll illi għaddejjin bi pjan kontinu, ġifieri pjan mhux pjan on paper, pjan fit-toroq għaddejjin xogħlijiet ta' estensjoni ta' New Water Network, għax ovvjament dan huwa network dedikat għalih, u wkoll għaddejjin bi-pjanijiet. Interessanti ħafna Martin di, so skużani jina, għax daw għalija affarijiet ġodda u kollu, qed nitgħallem minn din l-intervista, jiġifieri intom apparti li aħna għandna l-katusi sejrin lejn dawn l-impjanti, issa intom ħloqtu li katusi oħrajn ġejjin lejna biex jintużaw fl-għaliqiet tagħna. Qed nifhem sew li qed tajt? Sew qed tifhem hekk, jiġifieri korporazzjoni żiedet it-tielet network, jiġifieri aħna għandna n-network tal-ilma, tal-ilma, ekko. Għanna n-network ta' sewer, ta' drenaġġ, ok? U mi għawedin nżidu koll n-network ta' new water. Tajjeb. Ovvjament li hemm ftit żgħira differenti hija li l-maġġoranza ta' n-network ta' new water iktar jinstab f'żoni rurali. Għax ovvjament qed jintuża.
Pero eħe, bħal ma kontet najtu koll ġifiri għanna l-pjanijiet u budget votat ġifiri u pjanijiet konkreti għajmin anke active tenders palissa biex u koll nkabru il-produzzjoni ta' new water. Ġifiri dan il-pjan il-formula hija winning formula u aħna se nkomplu nkabru fuqha. Tantu hekk ukoll li drink sorry l-Urban Wastewater Treatment Directive fir-revisions tagħha. Ekku, din qed nitkellmu llum, ekku, ekku, dwarha. Tirrefer biċċar li jisma' this is the way forward. L-hemmhekk kulħadd l-hemmhekk irid imur, speċjalment pajjiżi fejn huma water stressed bħal mia Malta. Kważi kważi Malta pilot project tal-Ewropa kollha, jekk qed nifhem sew minn dan li qed tgħid. Jiġifieri meta nistaqsik meta mmorru għal dawn id-direttivi issa li ġew ivvutati dan l-aħħar ftit ġranet ilu. Malta hija preparata għal dawn it-trattamenti ta' drenaġġ b'mod gradwali sal-2045 jew inkella qegħdin tant il-quddiem naħ nilquhom qabel. Kif qed tippjanaw li jsiru l-affarijiet? Mela, ara, il-revision tal-Urban Wastewater Treatment Directive tirreferi għal tliet skali. Tirreferi għal secondary treatment, tajjeb, it-tertiary treatment u l-quaternary. U se nfhem eżatt x'inhu huma. Mela, is-secondary treatment li fil-verità huwa l-ewwel wieħed li jrid jintlaħaq, xorta fi 2035 jrid jintlaħaq jiġifieri, huwa xi ħaġa li aħna nagħmlu diġà. Fi tliet impjanti. Jiġifieri hemmhekk aħna good to go manna lebda issues. Tajjeb dina ovvjament qed turi u tikkonferma wkoll dak li qed ngħid jien kemm anke pajjiżi iktar avvanzati minna li hemm mhux qed jitrettaw id-drenaġġ kollu kif suppost. Tajjeb. Issa, fejn jidħol tertiary treatment? Tertiary treatment qiegħed jirreferi b'mod partikolari għal tneħħija ta' nitrogenu u fosfru minn ġol Minn ġol drenaġġ, issa ħan nirreferi għal liema parti ta' drenaġġ. Mela, bħalissa. Minn fejn jinħolqu dawn, Martin, minn fejn jinħolqu dan nitrogenu u l-fosfru? Mela, in-nitrogenu u l-fosfru jiġu minn affarijiet naturali, ġifri anke mill-vegetable stess huma l-iktar affarijiet komuni. Però u tant huma affarijiet naturali li daw kważi jinstabu kull imkien. Ġifieri nitrogen and phosphorus are pretty common. Issa, ħa ngħid hawnhekk ukoll l-iktar għal xi xed tirreferi l-liġi u anke nerġa' niġbed ftit żgħir analoġija mal-impjanti ta' trattament tagħna. Jiena kont qed nispjega fuq il-parti likwida. Tajjeb ta' kif nipproċessaw il-parti likwida. Però jekk tiftakar sewwa, fil-bidu għetlek li aħna nisseparaw il-parti solida u anke fit-tieni parti qed inżidu kimiċi biex inneħħu inwaqgħu partijiet iktar solids. Fl-impjant ta' barkat tagħna, tajjeb li huwa l-ikbar wieħed, dawn is-solids ma naqbdux u narmuhom. Mela x'qegħdin nagħmlu? Hemmhekk aħna għandna biodigesters, tajjeb anaerobic digesters, fejn dawn is-solids nitfawhom ġo fihom, da' digesters huma tankijiet kbar fil-nothing air shaking. U hemmhekk għandna pets differenti, bakterja differenti, illi daw jagħmlu anaerobic digestion għal xiex jagħmluha. Għaliex aħna daw waqt li din jagħmluha qegħdin jipproduċu gass tajjeb biogas li fil-verità huwa methane, li dan il-gass huwa enerġija. Tajjeb, minn dan il-gass aħna inħadmu turbini biex jagħtuna l-enerġija. Ġifieri aħna mill-istess trattament ta' drenaġġ li huwa very energy intensive, trattament ta' drenaġġ huwa very energy intensive. Qegħdin niġġeneraw l-enerġija. Din xi ħaġa qed tiġi wkoll msemmija wkoll fir-revision ta' direttiva li trid tiġi wkoll obbligatorja għal min għandu ċertu isien ta' impjanti ta' drenaġġ. Issa, dawk is-solids wara li għamilna l-anaerobic digestion fuqhom, xorta eventwalment se nixfuhom u bħalissa qegħdin jintremew. Tajjeb, dak li jissejjaħ sludge. Tajjeb, Malta bħal ħafna pajjiżi Ewropej oħra dan is-sludge imur to landfilling. Tajjeb, imur jintrema. Sissa għandu jintrema. Pajjiżi fejn għandhom dak li jissejjaħ grasslands bħal foresti ħansejħilhom hekk, jiġifieri art li mhijiex maħduma biex minnha joħroġ l-ikel, tajjeb, hemmhekk ukoll jista' jintefa' dan is-sludges. Però dawn is-sludges
ikunu kontaminati b'ħafna affarijiet. Ġifieri m'hemmx xi ngħid ħafna mill-heavy metals pereżempju li jiġu mid-djar tagħna imma l-iktar mill-industrija, eċetera, daw se jsibu ruħhom hemmhekk. Tajjeb. Hawnhekk fejn ġifieri daslaġ isibu konċentrazzjoni ta' diversi kimiċi. Hawnhekk fejn l-Unjoni Ewropea fl-Urban Wastewater Treatment Directive qed tgħid isma'. Nafu li fis-sludges hemm percentaġġ għoli ta' fosfru u percentaġġ għoli ta' nitrogen u dak ukoll nixtieq li tkunu tistgħu tekstrekt jawh. Tajjeb, biex ikun jista' jerġa' jintuża. Ġifieri qed titkellem fuq parti minnu li ġej minn ġo sludge. Qed titkellem ukoll fuq parti li hija fil-likwidu, tajjeb, fil-treated water li bħalissa qed jintrema fil-baħar u hemmhekk ukoll qed titkellem fuq li inkisru ħon ekstrakti jew ħiżjed. Hemmhekk hija area fejn il-korporazzjoni we are monitoring, jiġifieri liġi kif qiegħda tiżviluppa u se nkunu qegħdin naraw liemi hija l-aħjar azzjoni illi wieħed jieħu. Interessanti ħafna ma li minn dan id-drenaġġ inti fl-intervist stessa li għadna kemm għamilna. Diġà semmejt tliet prodotti li qed jerġgħu jintużaw. Jiġri dan bħal meta nitkellmu fuq l-iskart, l-iskart iġib ħafna flus miegħu għax iqum ħafna flus u jista' jerġa' jintuża, meta jerġa' jintuża bħalma qedna f'intervisti passati. L-iskart mhuwiex qarrimi għax inti jekk terġa' tużah ħadd imu benefiċċji tiegħu. L-istess qed tgħid inti fuq id-drenaġġ. Esattament, esattament. Ija, jiġifieri dinha xi ħaġa li bniedem għandu japprezza li dan li narmu l barra jista' jkun rinnovabbli u qed jagħti wkoll sosten lis-setturi diversi hu. Naqblu. Ta' ma wieħed isemmi wkoll jiġifieri li fejn tidħol anke forsi wieħed jaqra fil-medja jew medja soċjali. Fej tidħol din il-revizjoni tal-Urban Water Treatment Directive u dawn il-rakkomandazzjonijiet u anke affarijiet li għadhom qed jiġu diskussi, id-dati li qegħdin jintefgħu biex pajjiżi jiġu konformi huma fit-tul ħafna. Tajjeb, ġifieri nitkellmu 2035, 2039, 2045. Tajjeb. Għaliex? Għaliex ovvjament mhijiex kwistjoni li tagħmel millum għal għada. Wieħed ikun irid jibda jimmonitorja x'għandu preżentament. Ta' min jinnota wkoll li fuq ħafna mill-kimiċi li hemm imsemmija, maġġoranza tagħhom jiġifieri huma pestiċidi mediċinali, persistent organic pollutants bħal PFAS, eċetera, eċetera. Daw anke il-teknoloġija sabiex tkun tista' tkejjilhom kemm fl-impjant u anke fil-laboratorju ġifieri l-limits of detection tagħhom għadhom qed jiġu żviluppati. Għandhom tul ta' żmien, għandhom tul ta' żmien biex. Ġifieri we are at the edge of technology here, mhijiex xi ħaġa li se tmur anti supermarket u off the shelf tixtri. Ekko. Biċċek equipment u tgħid tara ħankejjel, ġifieri mhijiex. Però l-fatt li aħna hawn Malta qed inkunu anke ta' eżempju għall-kumplement tal-Ewropa anke biex xogħol tagħkom kontinu fil-korporazzjoni, naħseb tagħmilna inħossuna tajjeb. Jiena ma nafx tistax Martin anke lil min qed jismana forsi ta' ftit tips żgħar. Ta' mhux jarmu ma jarmix, ta' dak faċli sibhom fil-website. Ta' aħna stess nistgħu nagħmlu mill-ilmijiet li nużaw fid-djar tagħna qabel ma taqbad u tmur tarmi. Naħseb l-antik l-anzjani tagħna kienu aktar jagħmlu għadin anke fl-iskart, ġifieri. Kienu joqgħdu aktar attenti għal-kull litru ta' ilma li jużaw naħseb jien. Jiena naħseb illi jekk nibda ħanibda ħansieħlok mid-drenaġġ u r-rispett li wieħed jistenna mid-dar. Huwa li ma nieħdu xejn for granted. Ġifieri inti tajjeb ħafna semmejt. Aħna b'mod regolari tas-sanità għaw Malta jissampiljaw minn various beaches, bajjiet ta' Malta l-kwalità tal-ilma baħar. Tajjeb. Li din il-kwalità tal-ilma baħar hija directly proportional mat-turizmu li hija directly proportional mal-flus. U iva t-turizmu jidawar ħafna l-ekonomija u b'mod jew ieħor imiss il-but ta' kull wieħed waħda minnha. Issa, jiġri li kieku t-trattament ta' drenaġġ ma jsirx sewwa, addio
blue flag beaches u all the clean u turizmu jibda kunu bozza ħadra nkunu bozza ħamra ġifieri li aħna nitrattaw drenaġġ tajjeb hija super importanti għal kulħadd. Però aħna biex nitrattaw drenaġġ għandna bżonn ukoll l-għajnuna tal-pubbliku. Tajjeb, ġifieri meta aħna qed nedukaw xi wieħed jitfa le ma titfax affarijiet u tgħidulhom minn se jkun jafu l-ura t-taġen taż-żejtija se jgħid iva kull naqra ta' fetwa. U x'se jiġri? Se jkun hemm il-blockages u se noħolqu iktar disturbance. Għaliex? Għax in-netwerk ta' drenaġġ tagħna qiegħed fit-triq. Mela anke aħna biex inneħħu blockage, nagħmlu manutenzjoni i x'inhi, se jkollna nagħlqu triq. Kullum il-ġurnata ma li talaq triq waħda, kollha kemm aħna rridu l-konfidenza, kollha kemm aħna biżi, Madonna llum għalaq tuha u x'irwejja ħanna u ħsilt il-ħwejjeġ u kelli n-nies. Din hija r-realtà. Jekk kienu aħna ma nagħmlux hekk, x'se jiġri? Se jfur id-drenaġġ fuq it-triq. U hemmhekk tiġi ħafna għar l-istorja. Għaliex? L-economic advancement ta' minna bħala pajjiż u l-fatt li jisma' m'għandniex mart li huwa widespread kull fejn itħall. Ma lajt tlef kollox, ekku. Ma lajt tlef kollox. Bravo, jifi sew eżatt kif qed tgħid. Jifi dak fejn jidħol id-drenaġġ, wieħed tajjeb li japprezza kif vera tista' tolqot lilu il-ħaġa u allura kif jikkopra. Eħe fejn jidħol ilma, fid-dar l-użu tal-ilma aħna ma ngħidux tużax uża inqas ilma, għax ovvjament l-ilma huwa importanti l użu kontinu kważi tiegħu. Ekku, il-ħela hija ħażina sew jekk taf biha u anke jekk ma tafx biha, ġifieri anke bħala korporazzjoni aħna qegħdin ukoll fi stat avvanzat ħafna komparat ma' Ewropej oħrajn fejn jidħol smart metering ngħidulu, ġifieri bħala korporazzjoni aħna nirrealizzaw meta ikollok meter tal-ilma li tibqa' jiklok ja consumption. U allura ngħidu mela dan għandu xi lik, jew inqas għamlu xi pipe, jew għandu t-tank ta' fuq il-bejt qed jibqa' jillik jew imur mill-overflow int qatt ma taraħ. U fejn aħna hemmhekk ukoll ninterfejsjaw mal-klijenti tagħna u ngħidulu isma għandek abnormal consumption, watch out. Iktar minn kollox jiġifieri ovvjament waħed affettwa l-mut. Imma x'dik hija ħela. Ħela hu tajjeb. Teżisti wkoll mbagħad il-ħela ngħidlejn intenzjonata u hemmhekk hemm diversi educational campaigns għaddejjin eħe inti m'għandekx għalfejn tħall il-vit tal-ilma għaddej il-ħin kollu waqt li taħsel snienek jew tirregola l-pressa waqt li inti taħsel il-platti forsi tuża dishwasher rather than the sink fejn hemmhekk hemm diversi. Però dik il-kampanja edukattiva naħseb ilha magħna u sa ċertu punt naħseb li daħlet f'moħħna. Il-puntu jiena tinkwetani ħafna fuq daw il-ħafna binijiet li tilgħin kważi kważi ta' kuljum tara xi binja ġdida x'imkien jew ieħor u nittama li kulħadd iżomma regolamenti bħalma tinti fil-bidunet tal-ilma tax-xita, l-ilma li għandna bżonnu xorta waħda m'għandu jmur separatament mill-ilma fid-dre. Daqsiku, ġifri, suppost, mux suppost, l-liġi Maltija t-referi għal li l-ilma tax-xita jew li kull residenza għandu jkollha water catchment li huwa bir, tajjeb għax dak huwa ilma li jista' jintuża. Apparti minn hekk ukoll ta' min jinnota li llum diversi wkoll appliances li jġeneraw l-ilma, ġifieri. Qegħdin nitkellmu fuq air condition, qegħdin nitkellmu fuq tumble dryer. Qed nitkellmu fuq the humidifier. Ekku, reverse osmosis li inti taħli xi ftit tal-ilma wkoll. Daqsekku, reverse osmosis. Dawn huwa ilma kollu li jista' jerġa' jiġi riċiklat b'mod faċli ġoddar. Jifri hemmhekk fejn wieħed ikun għaqli li ma jaqbadx jgħid ara ħambattal u mbattal dritt ġodrin, meta dak l-ilma jista' jerġa'. Fejn lilu. Ekku, Martin, jina nirringrazzjak ħafna naf li għand baqalek ħafna xi tajt, meta jkollna ċans inwedek li nerġgħu nagħmlu intervista oħra, però nirringrazzjak ħafna talli llum ftaħtilna għajnejna fuq dak kollu li jiġri f'dak li jrigwarda id-drenaġġ. Nirringrazzja lilek lill-ħaddiema kollha tal-Korporazzjoni tal-Water Services, speċjalment dawk il-ħaddiema li jaħdmu fid-drenaġġ, mhuwiex faċli xejn, nafu li anke fil-passat kien hemm min sfortunatament minn ma noqgħod insemmi telefon
ta' ħajtu biex jiftaħ id-drenaġġ. U naħseb aħna kollha responsabbli biex dan it-trattament tal-ilma maħmuġ, tal-ilma ta' drenaġġ inkunu aħna stess min naqra żgħira tad-dar tagħna nibdew nagħtu kontribut biex eventualment Malta tkun waħda mill-aħjar pajjiżi fejn jiġi ittrattat id-drenaġġ. Nirringrazzjak ħafna Martin li lek u l-kollegi tiegħek aħna intemmu il-programm tagħna hawnhekk. Kien suġġett li forsi kien ftit stramp li naqbdu miegħu, però kien importanti li ndiskutuh u tajjeb ukoll li nirrikonoxxu x-xogħol siewi ħafna li jagħmlu il-korporazzjonijiet Maltin biex aħna jkollna servizz tajjeb u fl-istess ħin ikunu qed insalvagwardjaw l-ambjent ta' madwarna.